Kważi l-gazzetti kollha li ġew ippubblikati għal-jum ta' tlieta rapportaw mod pożittiv ħafna l-budget imressaq mill-Gvern għal-2021. Il-gazzetti indipendenti fissru dan il-budget bħala rkupru ekonomiku mill-pandemija, fil-waqt li jelenkaw il-miżuri l-aktar li jolqtu l-poplu Malti. Fosthom, iż-żieda fil-pensjonijiet, il-ħruġ mill-ġdid tal-vouchers tal-€100, żieda fiċ-Children's Allowance u budget ieħor mingħajr taxxi ġodda. Għajr il-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon, il-gazzetti kollha nnotaw l-istimulu ekonomiku li tal-Gvern bil-budget. L-editorjali fil-gazzetti indipendenti wkoll elenkaw kif il-budget 2021 huwa pjan tajjeb biex l-ekonomija ta' pajjiżna tirkupra f'qasir żmien mill-pandemija li laqtet id-dinja kollha. L-editorjal tal-Malta Independent bit-titlu A Sound Plan for the COVID-19 Era saħansitra jgħid The financial plan announced by Finance Minister Edward Scicluna yesterday hit a lot of right notes for what is required in the COVID-19 era. L-editorjal semma wkoll kif Malta ekonomikament tinsab f'pożizzjoni aħjar mill-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea u li għalhekk il-Gvern felaħ ikompli jżid fuq il-miżuri soċjali li kienu tħabbru fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju li għadda. L-editorjal tal-Malta Today bit-titlu A Wartime Budget fisser kif dan il-budget għandu jkun biżejjed biex jolli l-moral tal-poplu Malti biex tiġi xprunata ekonomija stimulata permezz tal-fiduċja tal-konsumatura lokali. L-editorjal qabbel dan iż-żmien ta' pandemija ma' dak ta' żmien il-gwerra u li għalhekk dawn il-miżuri huma stimulu tajjeb b'injezzjoni ta' €100 miljun fil-wiet tal-familji, pensjonanti u dawk bidħul baxx fost oħrajn. L-editorjal innota l-bżonn għal bilanċ bejn id-dejn u l-prodott domestiku gross. L-istess sentiment kien fl-editorjal tat-Times fejn elenka numru ta' miżuri mħabbra fil-budget it-tnejn fil-għaxija, fil-waqt li semma kif il-mod li bih il-Gvern qed jindirizza l-isfidi tal-pandemija se juri l-kapaċitajiet tal-istess Gvern biex ireġġa l-ekonomija għan-normal. L-editorjal bit-titlu Budgetary Push for the Economy jgħid Pre- and Post-COVID-19 Challenges to the country's economic model will present the ultimate test of the government's ability to lead the country back to normality. L-orizzont ta' ħarsa lejn in-nefqa tal-Gvern fisser kif dan huwa budget bruħ soċjali. Il-ġurnal ta' ħarsa wkoll lejn in-nefqa tal-Gvern ikkumparata mal-ġid nazzjonali li hija ta' 59%. Fost l-inqas rata ta' nfiq meta mqabbel mal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-editorjal tal-Orizzont qal li dan il-budget qed iħares il-qudiem saħansitra għal wara il-pandemija. Intant, għal kontrarju tal-gazzetti kollha li ġew ippubblikati fil-jum ta' tlieta, in-Nazzjon waslet il-messaġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni li skontu dan kien budget bla direzzjoni. In-negattività komplet fil-konfront tal-Gvern billi qudiem bosta miżuri soċjali fosthom żied oħra fil-pensjonijiet u Children's Allowance, l-editorjal tan-Nazzjon semma li l-budget ippreżentat it-tnejn kien bla idea minn Gvern għajjien.